Fija madwar 12 metru u nofs u tellet minn triq Nestu Lajvjera għal fuq il-bejt ta' dar Levita Martri, il-Birgu. Il-bandiera tal-assedju hija fost tliet tibnadar tal-arblu fuq dar Levita Martri għal-jiem tal-festa titolari ta' San Lawrenz. Il-bandiera għandha t-tema tal-belt rebbieħa fuq l-assedju l-kbir u nħadmet mill-artist Joseph Gallia. Iż-żanżnet lejliet il-festa il-ġimgħa wara l-quddiesa tat-Tedew birika l-arċipriet il-kanonku Carmelo Busuttil. Jiena u l-artist ħabibti Joe Gallia għamilna bandiera tal-belt rebbieħa fuq l-assedju l-kbir illi għadha kemm iż-żanżnet ftit tal-minuti ilu. Il-bandiera fiha madwar 40 pied. Ma' TVM News id-direttur artistiku ta' dar Levita Martri, Andrew Lawrence Zarb, spjega li l-isfond impitter ta' din il-bandiera huwa uniku. Qiegħda fuq sfond isfar li huwa Glorja. Fiha elementi illi mhumiex komuni fi bnadar oħra. Bħal il-mużajk li fiha aktar minn 10,000 biċċa miżbuha. Is-sur Zarb żied jispjega li l-bandiera jikkaratterizzawha 4 elementi għal ukoll li fl-istil titbiet minn oħrajn aktar tradizzjonali. Imbagħad hemm l-arma tal-Birgu, hemm il-swar tad-daħla tal-Birgu, ix-xabla tal-avvallett u finalment ovvjament il-palma għaliex il-motto tal-Birgu li qiegħed miktub madwar il-bandiera kollha huwa ta' rebbieħa l-palma nġib. Il-kuluri, fil-kompożizzjoni u hija aktar moderna. Hija aktar tirrifletti iktar iż-żmien tal-lum. Il-bandiera tal-assedju żanżnet fil-preżenza tal-banda vittorjoża San Lawrenz. Speraw li jkollna naqra iktar żiffa biex is-sigħat li ġejjin ingawdu daqsxejn.